Iż-żewġ tawmin Adam u Zek Mifsud u Max Caruana u Alexia Vella huma arba' tfal minn bosta li se jkunu qed iwasslu l-priedka tal-milied f'diversi lokalitajiet madwar Malta u Għawdex waqt il-quddiesa ta' nofs il-lejl, waħda mill-eqdem tradizzjonijiet li tmur lura għas-seklu 19. Din il-ġimgħa Net News żar il-Knisja ta' San Nikola fis-Siġġiewi fejn seta' jsegwi lil dawn it-tfal waqt il-provi tagħhom għal din il-priedka u staqsejnihom kif qed iħossuhom li se jipparteċipaw fil-priedka l-ewwel darba u kemm ilhom jippreparaw għaliha. Inħossni tajjeb nagħmel dil-priedka imma għandek bżonn ħafna xogħol u tistudja ħafna biex tkun tafa sew u tagħmel l-espressjonijiet biex tagħmilha sew. Eċċitata għax ma kontx qed nistenni għal ħanamilha. Ilna xarejn u konna nandqalmuha ħafna għax kienet importanti u meta nagħmlu żballi jgħidulna kif ngħiduha sew. Mbagħad tkun tafa, mbagħad tagħmel tkompli tmur bil-mod u bil-mod sakemm tkun fl-aħħar tkun lest. Nħossni li l-arċipriet għażilni għax nieħu gost nagħmel il-priedka biex nistudja u li ħafna persuni qed jgħinuni il-mama, in-nanna, n-nannu xi drabi meta mmur għandhom jgħinuni biex nagħmel il-priedka. U nieħu gost nagħmilha għax nemmen li nista' nwassal il-messaġġ tas-silenzju ta' din il-sena. It-tawmin ser ikunu qed jagħmlu l-priedka l-quddies ta' nofs il-lejl kif ukoll waqt attività organizzata għall-anzjani tal-parroċċja tas-Siġġiewi nhar it-tnejn filwaqt li t-tifel u t-tifla se jagħmlu l-priedka matul il-quddies li se ssir fil-11 ta' filgħodu propju f'jum il-milied kif ukoll waqt il-quddies li se ssir fl-ewwel jum tas-sena fid-Dar tal-Provvidenza immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna bħala parti mill-ftuħ tal-maratona bris l-istess dar. Ruth Farrell ilha tikteb il-priedki għal 17-il sena u bdiet taħdem fuq din il-priedka fit-tmiem is-sajf li għadda hija tatna spjegazzjoni dwar it-tema ta' din is-sena li hija ċċentrata fuq is-silenzju meħud minn żewġ aspetti. Din is-sena it-tema tal-priedka hija s-silenzju. Is-silenzju illi ħadni fuq żewġ aspetti. Is-silenzju ovvjament qegħdin ngħixu f'dinja maġla, f'dinja storbjuża, li ftit ikonna ħin biex nieqfu nirriflettu ftit u tirrifletti wkoll fuq is-silenzju li xi kultant aħna meta nkunu għaddejjin minn żminijiet diffiċli inħossu li qisu Alla siket u mhux qiegħed magħna. Dan huwa t-tieni aspett li titkellem fuq il-priedka. Il-priedka tkompli fuq il-velja li wkoll titratta dan is-suġġett. L-Arċipriet Fader Josef Mifsud spjegalna l-proċess ta' kif il-parroċċja tas-Siġġiewi tagħżel it-tfal sabiex jagħmlu l-priedka tal-milied. Bħala parroċċja ħloqna ftit kriterju pjuttost fair kemm jista' jkun illi minn qabel minn dis-sena stess mill-milied nitkellem ma' tfal jew naqas indirizza li tfal dawk illi sena diħla jkollhom 9 snin aħna nażluha minn dik is-sena li jgħalqu 9 snin. U nieħdu konsiderazzjoni sena sħiħa ta' attendenza fl-attivitajiet li l-parroċċja torganizza tfal fil-quddies anke speċjalment fis-sajf kuljum. U mbagħad minnhom min jiġi minn fuq fl-attendenza navviċinhom u ntihom il-possibilità li jagħmlu l-priedka tal-milied. L-Arċipriet qalilna li l-parroċċja tipprova tagħżel aktar minn tifel wieħed jew tifla waħda biex din l-opportunità sabiħa tingħata lil iżjed tfal. Dan sabiex jibqgħu jiftakru l-memorja ta' meta darba f'ħajjithom qasmu l-aħbar sabiħa tal-milied mal-komunità li tinġabar biex tiċċelebra din il-festa tant għażiża għalina l-insara.